L-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Il-Partit Popolari Ewropew l-PP li miegħu u affiljat il-Partit Nazzjonalista Malti irid ineħħi ir-rwol ta' uffiċjal qoli tal-Unjoni Ewropea għall-affarijiet barranin u l-politika tas-sigurtà minflok irid li jkun hemm Kummissarju Ewropew responsabbli mid-difiża li għandu ikun okkupat minn Ministru għall-Affarijiet Barranin ta' xi stat membru tal-Unjoni Ewropea. F'din il-kariga dan il-Kummissarju għandu jappunta Kunsill tas-Sigurtà Ewropea. Bir-rwol ta' dan il-Kunsill speċifiku se jkun li intervjeni immedjatament meta jkun hemm kriżi internazzjonali. Rapporti fil-medja internazzjonali żvelaw kif ftit qabel jiġi approvat il-manifest tal-IPP għall-elezzjonijiet ta' Ġunju li ġej mill-mexxejja li għamlu parti mill-grupp li attwalment u l-akbar wieħed fil-Parlament Ewropew. Dawn l-istess rapporti qalu l-Partit Popolari Ewropew irid ineħħi din il-kariga minħabba li dejjem okkupawha politiċi mill-grupp tas-Soċjalisti u Demokratiċi. Bħalissa f'dan l-irwol hemm l-Ispanjol Josep Borrell li dwar il-gwerra fil-Lvant Nofsani kien minn tal-bidu fl-Unjoni Ewropea l-insista li għandu ikun hemm wafqim mill-ġlied dan waqt li President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola u l-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen qabdu u marru Iżrael minn jeddhom u mingħajr l-approvazzjoni tal-istituzzjonijiet Ewropej li jmexxu. Borrell, ir-rappreżentant tal-Unjoni Ewropea għall-affarijiet barranin, ma kienx magħhom f'din iż-żjara. F'din iż-żjara Metsola u von der Leyen taw il-barka lil militar Iżraeljan u ġew ikkritikati bl-aħrax mill-komunità internazzjonali bħala li taw l-approvazzjoni għal dak meqjus bħala ġenoċidju fil-Medda ta' Gaza fejn s'issa diġà nqatlu aktar minn 30,000 persuna fosthom nisa u tfal. L-IPP irid Kummissarju Ewropew tad-Difiża fid-dawl il-Kummissjoni Ewropea ipproponiet l-ewwel strateġija tad-difiża tal-Unjoni Ewropea bis-sit awtorevoli politiku jiddeskriva dan bħala it-telf tal-proġett ta' paċi tal-Unjoni li lih inħolqot wara t-tieni gwerra dinjija.